Permezz ta' dan id-dokument il-mexxej Laburista Joseph Muscat nieda il-manifest elettorali għall elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali fl-10 ta' Marzu li ġej. Fost is-sensiela ta' proposti li wieħed isir f'dan id-dokument hemm żewġ proposti li jistgħu jħallu l-akbar impatt fuq it-tmexxija tal-Kunsilli Lokali. L-ewwel waħda hi li tissaħħaħ is-sistema tal-customer care fejn iċ-ċittadin jibqa' jkun jaf isir jaf x'sar mill-ilment tiegħu. Illi naraw li konna protokolli ċari ta' meta persuna tirrikorri għand il-Kunsill Lokali, meta persuna iċċempel għand Kunsill Lokali, sa meta għandha ikolla risposta, aħna qegħdin ngħidu sa mhux aktar minn 5 ijiem wara għandu jkollha risposta u fejn kwistjoni ma tkunx kompetenza tal-Kunsill Lokali, il-Kunsill Lokali għandu jagħmel follow-up xorta. Din proposta li jitnieda proġett pilota sabiex il-pubbliku ikun irrappreżentat floti ta' kuntratti mill-Kunsilli Lokali. L-għażliet tal-kuntratti m'għandhomx jibqgħu esklusività tal-kunsilliera, m'għandhomx jibqgħu esklusività tal-Kunsill, imma għandu jkun mistieden membru tal-pubbliku, jkun hemm għażla, proċess ta' għażla ovvjament. Il-manifest elettorali jelenka 10 anijiet immirati biex il-Kunsilli Lokali b'maġġoranza Laburista jitmexxew baqal. L-ewwel għan, fl-idea ġdida tal-Kunsilli Lokali dawn għandhom ikunu fuq in-naħa tal-familji u jiġġieldu il-burokrazija. Kunsilli Lokali bit-tmexxija Laburista ser jagħtu priorità li trasparenza fit-tmexxija. Trasparenza li tkun garantita anke permezz ta' online streaming tal-laqgħat tal-Kunsilli Lokali u kull petizzjoni li jirċievi l-Kunsill tittella awtomatikament għad-diskussjoni fuq l-aġenda. It-tielet għan, kollox miegħek xejn wara darek. Kunsill Lokali bit-tmexxija Laburista jintrabat li jiġu organizzati laqgħat ta' konsultazzjoni ma' residenti tal-inħawi li jkunu affettwati minn proġetti tal-Gvern u tal-Kunsill. It-toroq jibqgħu priorità għal kunsilli u għalhekk mill-finanzi disponibbli għandu jsir dak kollu possibbli f'ħidma fuq toroq. Fejn ir-responsabilità tat-toroq ta' taħt il-Gvern ċentrali, il-Kunsill Lokali għandu jagħmel pressjoni. Għall-Partit Laburista, ir-residenti tal-Housing Estates mhumiex residenti tat-tieni klassi u Gvern ġdid ser jaħdem biex bisħab mal-Kunsilli Lokali u r-residenti il-Housing Estates ikunu post xieraq għall-familji. Kunsilli Lokali bit-tmexxija Laburista iwaqfu forum permanenti sabiex jikkonsulta ma' rappreżentanti tal-komunità kommerċjali tal-lokalità biex jitkattar ix-xogħol. Matul din il-leġislatura, l-ispazji pubbliċi ewlenin fil-lokalitajiet ikollhom servizz bla ħlas ta' Wi-Fi internet. Kunsill Lokali bit-tmexxija Laburista għandu jkun il-katalista l-promozzjoni tal-arti u l-kultura. Kunsilli Lokali b'maġġoranza Laburista jistudjaw il-possibilità li jitlu fi sħubija biex jipprovdu servizz ta' child care centers u jkun hemm aktar koordinazzjoni tas-servizzi tal-anzjani. U jkun hemm ukoll aktar firxa ta' CCTV cameras għas-sigurtà tal-anzjani u biex jitnaqqas il-vandaliżmu. Id-disgħan għaqal fl-ambjent. Il-binja tal-Kunsill Lokali għandha tkun ta' eżempju biex jitnaqqas il-konsum tal-enerġija. U l-aħħar għodda favur is-simplifikazzjoni kontra il-burokrazija. Dan il-mod il-Kunsilli Lokali jkun qegħdin jieħdu verament id-deċiżjoni illi jinqalaw mill-magna burokratika u jkunu permanentement fuq in-naħa tal-familji u fuq in-naħa tan-negozji.